Il-Kumitat Konsultattiv dwar it-trapjanti tal-organi ħajjin iddeċieda li d-donazzjoni ta' organi trid issir b'mod volontarju u mingħajr ħlas. Iddeċieda wkoll li m'għandux isir trapjant ta' kilwa minn donaturi anonimi lil raġel li għandu bżonn trapjant u li l-każ tiegħu ġie riklamat fuq l-internet u fuq diversi programmi. One News jitkellem mal-ġenituri ta' Chris. Itkazajna, letteralment itkazajna, għaliex l-isperma li pretendix li għandu jagħmel għażla jekk ġietu opportunità ta' life donor iċaħduh minna. Deċiżjoni fl-ebda ħin ma ġiet ikkomunikata lil Chris jew il-ġenituri tiegħu Reno u Doris. Tuni bil-miktub jgħiduli min huma dawn in-nies li joffermaw dan il-bord fantasma. Il-ġenituri ta' Chris jistaqsu issa ser jiġri minn binhom. Nixtieq insaqsi lill-Ministru l-Onorevoli Joe Quasar x'inhi d-deċiżjoni tiegħu? Kif aħna ma dħalna mkien? Se jagħmel? Se jimxi fuq il-parir tal-Bord Mediku? Se jibqa' għaddej bit-testijiet sakemm jekk Alla jrid insibu dawn in-nies ma nsibux ukoll. Imma l-inqas fil-kuxjenza tiegħi tkun ftit aħjar għax ngħid provajna. Mr. Chris jgħid li fid-dawl tas-sitwazzjoni kif iżviluppat qed jitolbu l-għajnuna tal-Kummissarju Ewropew tas-Saħħa John Dalli. Rrid ir-risposti. U jekk fil-każ il-Gvern Malti jiddeċiedi li ma jkomplix għaddej bl-operazzjoni, jiena nitlob bħala ċittadin tal-Komunità Ewropea illi l-pajjiżi ġirien tagħna, speċjalment l-Onorevoli l-Kummissarju Dalli, jidħol fil-każ tagħna, jidħol fil-każ ta' Christopher u jgħiniju. Qed nitolbu b'umiltà biex jidħol fil-każ tiegħi għax jiena ma nistax naffordja illi naħdem minn iktar sofferenzi. La jien u laqqas ommu. Alfred De Battista, President tat Transplant Support Group, jgħid li sa mill-bidu l-problema kienet il-kumpens finanzjarju. Jgħid li fost dawk li reaġixxew ħażin kien hemm pazjenti nnifishom. Alfred De Battista jgħid li d-deċiżjoni tal-Kumitat Konsultattiv ittieħdet fuq il-bażi li Chris Bartolo ipoġġi ruħu fl-istess linja ta' oħrajn li qegħdin jistennew. Le, mhux ħalli ħemmut. Mela meta dak il-waiting list jiena, il-waiting list ma tfissirx numri. Il-waiting list hija tfisser li mhu l-iktar gravi li qed jistenna. Bħal Chris hemm ħafna. Hemm ħafna għar minnu wkoll. Jalla jasal ukoll bħal ħadd ieħor.